L-ewwel tibdil qawwi fit-tmexxija tal-Air Malta sar fl-aħħar ta' Marzu li għadda meta l-persuna ta' nazzjonalità barranija li kienet ilha tokkupa l-kariga ta' kap eżekuttiv għal 3 xhur biss irriżenjat. Wara din ir-riżenja l-Ministru Tonio Finek kien ikkwotat jgħid li mhux lest jimpjega xi ċuċ Malti f'din il-kariga, tant li bħala kap eżekuttiv ġdid inħatar Peter Davis. Davis ingħata pakkett ta' 500,000 euro fis-sena mingħajr taxxa. Fit-19 ta' Mejju mbagħad Peter Davis għażel lil Ray Hart bħala l-persuna responsabbli mill-bidliet fil-management tal-Air Malta biex fi kliemu jmexxi tranzizzjoni bla skossi. 11 jum biss wara l-ħatra ta' Hart f'email interna u mingħajr ma ntqal xejn fil-pubbliku, l-impjegati ġew informati li Neil Anderson intażel biex jieħu ħsieb is-settur tar-riżorsi umani tal-Air Malta. F'din l-email il-kap eżekuttiv Peter Davis qal li jinsab ċert li Anderson se jingħata appoġġ totali fix-xogħol tiegħu mill-ħaddiema. Li ma ntqalx fl-email huwa li kemm Ray Hart u Neil Anderson imexxu flimkien il-kumpanija ta' konsulenza Catalyze ibbażata f'Sydney l-Awstralja. Peter Davis huwa wieħed minn 7 persuni magħżula minn Catalyze biex jgħaddu kummenti ta' tifħir fuq il-website ta' din il-kumpanija. Sa issa qatt mhux magħruf x'pakkett finanzjarju ingħata lil Ray Hart u lil Neil Anderson.